Il-farfett tal-paċi. Meditazzjoni ta' tfal qabel l-irqad. Nistiednek tagħlaq għajnejk u tieħu nifs fil-fond. Ħalli żaqek timtela bħal bużdieqa. Imbagħad oħroġ nifsek bil-mod. Nistiednek tagħmel dan għal 5 darbiet biex verament tirrilassa ġismek kollu. Wieħed, 2, 3, 4, 5. Ġismek qed jibda jħossu kalm. Saqajk jibdew jħossuhom tqal ħafna. Idejk jibdew jħossuhom tqal imma rilassati. Gawdi kull mument hekk kif ġismek ikompli jirrilassa b'kull kelma u b'kull nifs. Issa kif qegħdin f'dan l-istat, nistiednek timmaġina. Timmaġina li int farfett sabiħ u qiegħed iddur għoli fis-sema. Taħtek ebwiet aħdar u sabiħ b'ħafna fjuri mlewna jistennewk biex tgawdi din iż-żbuħija. Kif ir-riħ imissek, bil-mod jitlaq l-inkwiet kollu. U anka xi stress li tħoss. Dan hu l-mument fejn inti tħossok fil-paċi, b'moħħok ċar u kalm. L-inkwiet ħallih jisparixxi fl-arja, friska u sabiħa. Bħalissa inti u t-tir qiegħed kompletament fil-paċi. Ħalli l-kuntentezza tiegħek tixel bħax-xemx. Ħalli s-sħana tax-xemx tmiss ġismek. Ħalli x-xemx iġiblek is-sħana madwar qalbek. Is-sħab kbar u bojot li jgħumu fis-sema ifakruk kemm tista' tkun rilassat u kalm kull meta trid. Sempliċiment billi taħseb f'dan il-vjaġġ. Dinja tagħna hija taħlita ta' ħafna kuluri sbieħ u inti tista' tgawdi kull mument. Inti l-farfett sabiħ li qiegħed idur u jidur f'din id-dinja tal-paċi u ta' kuluri. Nistiednek tieħu nifs il-ġewwa. Uħu nifs ieħor il-barra. Ġismek huwa kalm u fil-paċi. Peress li jint farfett,
Tista' ttir madwar fejn tixtieq, tesplora jew sempliċiment tpoġġi fuq xi fjura ħelwa. Ħu nifs fil-font u bil-mod ħu nifs ieħor il-barra. Issa lest biex torqod fil-paċi u toħlom sabiħ. B'moħħ ċar u kalm għid dan il-kliem lilek innifsek. Jiena ferħan u kalm lesta l-avventura mill-isbaħ fl-art tal-ħolm. Lejli tajjeb xkejken.